Bonġu lil kulħadd, dan huwa video li qed jiġi rekordjat issib bil-lejl iżda illi qiegħed joħroġ appuntu l-ħadd filgħodu ftit sigħat wara r-rebħa ta' 2-1 miksuba mill-Inter għad-danni tal-Venezja. Llum qed nifhmu il-video naqra differenti mis-soltu biex anke nkun 100% ċert li joħroġ wara li ġara mal-Empoli nhar l-erba' li għadda. Insomma, Inter 2 Venezia 1 u kumment li rajt fuq il-Instagram illi nistgħu nużaw għal din il-video illi huwa ta' sieħbi Carmel Vella li nixtieq minn hawnhekk insellimlu Lazzru u imxi għax eżatt nistgħu niddiskrivu dan l-aġġettiv għal Edin Dzeko illi wara li jagħmel logħba fejn litteralment kien statiku irnexxielu jsib dak il-ballun li bih irbaħna l-logħba tal-lum u ħadna 3 punti fil-fema tiegħi importanti. Parentesi żgħira, naf li forsi hawn ħafna li qed jgħidu għax Dzeko kellu jitkeċċa. Jista' jkun li għandkom raġun, imma skont spjega li rajt anki fuq il-Gazzetta dello Sport jidher illi il-VAR ma setax tintervjeni. Apparentement, volderi issa x'inhu ma jħawdu ir-referees dal-affarijiet inut li ngħidu huwa fatt magħruf li fil-fema tiegħi il-klassi Italjana tar-referees hija waħda baxxa. Niġu għall-logħba. Il-Venezia skurjaw mill-ewwel azzjoni li tellaw li naħseb kienet l-unika azzjoni li rajna ta' Henry, forsi għandu naqra tort Skriniar, imma għamel header tajjeb il-Franċiż, xapon. U mbagħad il-gol tal-Inter Barella kien kif jgħidu Taljani nel posto ġusto għal momento ġusto dak il-gol. Jiġifieri il-kummenti rigward il-gols huma dawn. Kummenti oħra li forsi xtaqt inżid. Qed narġgħu naqilgħu il-gols illi dan mustinjal tajjeb. Meta sa ftit tal-logħbiet ilu għamilna anki 4-5 logħbiet bi clean sheets konsekuttivi. Naħseb xi ħaġa li Inzaghi jrid jindirizza issa fil-waqfa. Lautaro ukoll ma nafx ġara. Fil-fatt waqt il-logħba kont qiegħed naħseb nċempil xilta kiela visto ħanara naqda l-għadda x'sar minnu f'daqqa waħda. Fairly disappointing illum, jiddispeċini ngħid. Issa qed nittama li jiġi lura mill-logħbiet tas-Sud Amerika qawwi sħiħ għax il-biża' li għandi hija illi l-Arġentina tal-Lautaro issa jmisshom maċ-Ċili ta' Vidal u Sanchez u mbagħad mal-Kolombja ta' dak il-Juan Cuadrado li nafu kemm iħobb jilgħab ir-raġel u ma naħsibx se tkun problema għalhekk li jipprova jagħmel xi vendikazzjoni mill-Lawti, kważi qed nazzarda ngħid jalla il-Toro jitkeċċa maċ-Ċili. Voldieri, mill-bqija għamilna l-istajna. Logħba kważi fuqhom, nazzarda ngħid ir-riżultat kien ġust wara kollox, għax ma tantx rajt azzjonijiet tal-Venezja, iva Handanovic ġob ġis saves tajbin ukoll, imma l-Inter kellna l-possess tal-ballun u kellna ħafna affarijiet. Voldieri konna fuqhom għal ħafna mill-logħba. Jiġifieri issa għandna waqfa u mbagħad għandna 15-il ġurnata li iva nazzarda ngħid huma deċiżivi jekk aħniex ħanwettqu il-ħolma f'Mejju jew le. Nibdew minn dik il-logħba li għalija kważi nista' nsejħilha deċiżiva għall-andament tal-kampjonat, id-derbi. Min issa nitkellem fuqu bħalma jiġri s-soltu, u mbagħad nitkellmu wara.
Imma taf tkun eddu għardaj għalfej sejjer il-kampjonat dis-sena kif qegħdin l-affarijiet. Irrispettivament mill-fatt li għat irridu nilabu mal-Bologna bil-ħaqdik mhux pastazat oħra. Mela l-Bologna jagħtu l-line-up. U xorta ma jagħtunix il-walkover kif applikat mir-regolament. Mela allura sew ngħid li l-ġudiċa sportivo għandu għalina, ma insomma dikka kulħadd jafa. Nagħlaq il-parentesi. Nerġa' nisħaq b'importanza li d-derbi jaf ikun deċiżiv dis-sena fejn se jmur il-kampjonat. U mbagħad 3 tim wara rridu nilagħbu ma' Roma, Coppa Italia, Napoli Inter 3 tim wara u mbagħad il-logħba ta' Champions League mal-Liverpool. Ovvjament rridu nittrattawhom logħba, imma iva nazzarta ngħid li d-derbi kapaċi jkun deċiżiv. Għalissa ser naqaf hawnhekk, komplu nkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube li minnu qiegħed jixxandar dana il-video għall-ewwel darba, klik. Segwuna fuq il-paġna ta' Facebook tal-Kamra Sportiva. Klik fejn qed tkun diversi ħbarijiet ukoll għandna xi nies ġodda illi ser jidħlu fit-tim ukoll biex dejjem nippruvaw ntukom servizz aħjar. L-appuntament tiegħi magħkom huwa nhar il-ħamis għal 50 programm mis-sensiela l-intervista fejn fih ser nkunu qed niċċelebraw il-karriera ta' Kimi Raikkonen bħala raġel Kimi Raikkonen imma fuq kollox bħala iċ-champion Kimi Raikkonen kif nusabaw xieraq li wieħed mis-sewwieqa li tant kien popolari mal-partitari tal-Formula 1 minn barra li kien ukoll l-aħħar champion tad-dinja, anzi għadu l-aħħar champion tad-dinja li għandhom il-Ferrari. Il-komplement tal-ġurnata tajba ħbieb u bħal dejjem Forza Inter per sempre.